qegħdin ġewwa l-Arka Noè, park tal-annimali. Bħalissa dejjem bi proċess ta' ġiex tifrieħ ta' tigri li huma jisimhom Apollo u Hades. Wieħed semmejnieh Apollo u li semmejnieh Hades għax vera mqareb, alla semmejnieh Hades kulħadd min jaf l-allat Griegi. Ħafna nies isaqsuni għaliex aħna ntuhom il-bottles. U ħafna nies jgħiduli kif ma ħalejthomx mommhom u minn dawn l-affarijiet. Mela, aħna nieħdu pjaċir narawhom mal-omm. Meta l-omm tabbandunhom, nagħtu ċans dawk it-12 siegħa biex naraw x'se tagħmel. Fil-każ ta' Tika, it-tigra li kellna fi 17 ta' April tas-sena 2017 li hija tiġi dis-sena, dik abbandunata wara 26 siegħa. Allura f'dak il-proċess kien dak il-ħin tefata ġol ilma u ma rridx iktar. Tajniha ċans, erġajna tajniha ċans, fil-għaxija kena naħduha u llum bħalma tafu Tika tinsab hawnhekk b'saħħitha ħafna, għandha 5 xhur. Mbagħad erġajna kellna boton ieħor ta' 5, u mbagħad kellna il-daw it-tnej Apollo u Hades fej l-għana reġgħet abbandonathom wara t-tielet jum. L-importanti li t-tigri u kull annimal jagħmel l-ewwel ġurnata mal-omm għax hemmhekk ikun qed jieħu l-vitamini kollha li jkollu bżonn. U mbagħad inkun nistgħu nibdew il-proċess aħna meta jabbandunawhom. Il-proċess tal-feedings jikkonsisti kull 4 sigħat. Bħalma rajtuni fil-filmat qed nagħti l-bottles, l-anglu importanti li jkun ma tistax annimali żommu hekk jew iżommu hekk biex tagħti l-bottle feeding tittieħ angle ta' 45 degrees, titfgħu fuq hekk u mbagħad taraw xi jkollu jrid dak il-ħin. Benefiċċju kbir titqum f'4 ta' filgħodu u 8 ta' filgħodu m'hemmx la tista' toħroġ, ma tista' tagħmel xejn, daw tkun eżatt magħhom, ma tistax tkun 99.9%, tkun 100%. Fil-kamra fejn intuhom il-bottles ma jidħol ħadd, 15 ilu ridna l-ħalib. Ma kienx hawn ħalib hawn Malta. Sa nhar it-tnejn li għadda ġew il-kumpanija tar-Royal Canin, ġew blajru u ġabulna 10 magħhom ġol bagalja. U rejnihom it-tigri għallu baqgħu impressjonati. Jiġu nies mill-Kanada, mill-Awstralja, mill-Ġermanja, mill-Ċajna, minn kull tip ta' pajjiż qed jiġu dal-post. U jgħidulna kif Malta għandkom post bħalla din l-indafa kollha. Min jidħol fuq il-page tagħna l-Arka ta' Noè jara reviews, jista' jinnota kemm l-post huwa nadif, huwa adekwat, huwa spazzjuż, l-annimali għandhom l-ispazju tagħhom. M'għandniex gaġġat misma gaġġoħra, ħadna friħ minn kull tip, ħadna mill-pakka galli, ħadna mill-ligilaw, sal-paka, ċrief, saħadna ċerf iswed ukoll, ħadna mill-wallabies, ġifieri minn kull tip ta' annimal. Issa, x'tgħidli x'għandek iktar il-qudiem ġo moħħok. Ngħidlek li issa qed nissettiljaw u niffinixxjaw li għandna kollu biex għas-sena 2018 nagħmlu proġett kbir ġejjin ġiex annimali spettakolari ngħidilkom minn hawnhekk, ġiex annimali li ftita u ġol Ewropa bħalhom. Ħantikom ngħid żgħir. L-annimal li ħanġibu huwa abjad bl-iswed. Daqshekk nista' ngħidilkom għalissa. U ngħidilkom li ġol Ewropa ħatkun ta' attrazzjoni kbira, ma ngħidx għal Malta. Kulħadd jaf li jiena nejn ħafna tfal bi bżonni speċjali. Nixtieq nappella minn hawn jekk ikolkom it-tfal bi bżonni speċjali bi special needs, ġibuhom hawnhekk, ċempluli, għamlu kuntatt magħna fuq Facebook l-Arka ta' Noè page, toqgħodu tiddejqu xejn, għajduli ġejjiena bit-tifel, bit-tifla, b'oħti bil-kuġina, tiġi minnkom mhux problema. Fil-viċin ħanagħmel special needs day ukoll għax jiena daw it-tfal vera qegħdin għal qalbi.